Fl-ewwel 10 tiem ta' Settembru diġà nqabdu ma' 60 tunnellata ta' lampuki. Informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li fl-istaġun tal-lampuki li fetaħ fil-15 ta' Wissu diġà nqabdu ammont kbir ta' lampuki. Dan jindika li din is-sena se jkun hawn staġun tajjeb għas-sajjieda Maltin. Fl-ewwel ġimagħtejn tal-istaġun sal-aħħar ta' Wissu inqabdu ma' 28 tunnellata lampuki. L-Unjoni Ewropea ma toħroġ l-ebda kwota ta' kemm wieħed għandu jaqbad lampuki, din il-kwota toħroġ biss tonn. Din is-sena id-Direttorat tas-Sajd ħareġ liċenzja għas-sajjieda kollha li applikaw biex joħorġu jistadu għall-lampuki. Mal-ftuħ tal-istaġun tal-lampuki, is-sajjieda jitfgħu il-kannizzata tal-baħar. Din tintefa' metru nofs taħt l-ilma u jkollha żewġ palmiet. Imbagħad meta t-temp ikun jippermetti s-sajjied ikun jista' joħroġ jistat. Iżda qabel għandu jafżel id-Direttorat tas-Sajd li jkun ser joħroġ u jerġa' jagħmel dan meta jkun dieħel. War li jaqbad il-lampuki kull sajjied iħodd il-ħut tiegħu fil-preżenz ta' uffiċjal tas-sajd biex bekk ikun jista' jieħu l-ħut tiegħu il-pixkerija għall-irkant. Fl-4 ta' filgħodu jibda l-beħ fil-pixkerija waqt li fil-5 il-pubbliku jidħol jixtri l-lampuki.